Malta mhix se taċċetta ebda ksur tal-liġi internazzjonali mill-kaptan u s-sidien tat-tanker MT Salamis. Għal-bosta drabi il-kaptan injora twissijiet tal-awtoritajiet Maltin u baqa' ġej lejn pajjiżna. Għaldaqstant, il-Gvern Malti preżenta rikors fil-primawla tal-Qorti Ċivili kontra rappreżentanti tal-bastiment f'pajjiżna, tal-kaptan, tas-sidien u l-operaturi tiegħu. Aħna ovvjament ħadna stand li dana ma jidħolx fl-ibħra territorjali ta' Malta u l-stand tal-Gvern Malti huwa li dal-vapur ma jidħolx f'dik l-ibħra u li dawk in-nies ma jiġux diżimbarkati. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tal-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Mallija, flimkien mal-Kap Kmandant tal-Forzi Armati il-Brigadir Martin Xwiereb, taw rendikont tal-ġrajiet kif seħħew fl-aħħar sigħat. Intqal li l-Kaptan tas-Salamis kellu liġijiet internazzjonali xi segwi, hekk kif igwidat mill-awtoritajiet Taljani u Maltin. Minkejja dan, huwa ddeċida li għal raġunijiet li jidhru li huma ta' natura kummerċjali jinjorhom u għażel li jibqa' ġej lejn Malta minflok imur lura l-Libja. Għaldaqstant Malta mhijiex se ċċedi għal dan l-att li jikser liġijiet internazzjonali. Mallija qal li huwa kellu kuntatt mal-Kummissarju Ewropew Cecilia Malmstrom wara li din ħarġet l-istqarrija tagħha iktar kmieni matul il-ġurnata. Huwa qalilha li l-informazzjoni li kellha ma kienx sħiħa u infurma kif ir-rapporti tal-awtoritajiet Taljani u Maltin jaqblu fil-verżjonijiet tagħhom li juru l-irregolarità tal-kaptan tal-MT Salamis. Mallija qal li qed jistenna li bħala membri sħaħ tal-Unjoni Ewropea Malta tingħata l-għajnuna kollha meħtieġa. Li nistenna huwa li Malta huwa membru tal-Unjoni Ewropea, l-Italja hija membru tal-Unjoni Ewropea, għandha l-fatti minn dawn iż-żewġ stati membri u allura jiena nistenna li l-Unjoni Ewropea għandha tagħti s-sapport u l-assistenza kollha lil Malta. Il-Ministru Mallija semma wkoll il-każ tal-vapur Tork li fil-5 ta' Wissu segwa l-proċedura legali internazzjonali kif suppost mingħajr l-ebda problema. L-ekwipaġġ ta' dan il-vapur salva 96 immigrant fiż-żona Libjana ta' tiftix u salvataġġ u segwa l-istruzzjonijiet mogħtija u wassal lill-immigranti fl-eqreb port, dak ta' Tripli fil-Libja. Is-96 immigrant tniżlu fil-kapitali Libjana wara li l-Gvern Libjan moġġezzjonax għal dan l-iżbark. Intant, il-Prim Ministru Joseph Muscat jirreaġixxi fuq Twitter rigward l-immigranti li hemm abbord it-tanker Salamis. Huwa kiteb li Malta onorat l-obbligi internazzjonali tagħha, imma ma jistax ikun mistenni li tidħol għall-irresponsabilità ta' sidien ta' bastimenti li jawġu regoli għall-interessi kummerċjali. Qal ukoll li Malta għandha evidenza li s-sidien tas-Salamis injoraw ir-regoli u l-istruzzjonijiet tat-Taljani u dan minħabba konsiderazzjonijiet kummerċjali.